Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Deborah Xkembri preżentat dettalji dwar l-att li se jwaqqaf l-Awtorità tal-Artijiet waqt konferenza tal-aħbarijiet. L-Awtorità se tippromovi l-użu tal-art u tal-proprjetà b'mod sostenibbli u se tagħti pariri lill-Gvern dwar kif għandhom ikunu mfassla regoli f'dan is-sens. Se jinħatar bord ta' governanza magħmul minn 10 membri li jinkludi membru parlamentari nominat mill-Oppożizzjoni. Għandek il-Bord tal-Gvernaturi li ħajinħatar il-Chairperson mill-Prim Ministru, il-Vice Chairperson mill-Ministru konċernat, mbagħad għandek perit, avukat, għandek awditur, għandek persuna li tiġi nominata min-naħa tal-Oppożizzjoni, persuna li tiġi nominata wkoll min-naħa tal-Gvern, għandek total ta' 10 persuni li se jkunu qegħdin jaħdmu b'mod indipendenti mill-Ministru, xi ħaġa li bħala dipartiment illum il-ġurnata m'għandniex. Last port of call dejjem huwa l-Ministru, dik hija xi ħaġa li rridu nneħħu b'din il-liġi biex ikun hemm iktar trasparenza, iktar indipendenza, iktar kontabilità. Se jinħatar ukoll uffiċjal tal-awditjar u tal-investigazzjoni li se jkun qed jaħdem f'direttorat u jirrapporta lil kap eżekuttiv. Dan tal-aħħar se jinħatar wara proċess ta' sejħa pubblika. Biex aħna jkollna allura xi ħadd li jkun dejjem qed jiskrutinizza l-operat tal-awtorità. L-awtorità u il-politiku ser ikunu indipendenti minn xulxin u l-uniku rwol illi se jkollu allura l-politiku hi dik ta' direzzjoni strateġika ta' fejn għandha timxi l-awtorità biex tiddisponi jew inkella ikollha governanza tal-artijiet Maltin bl-aħjar mezz possibbli. Sabiex tinżamm sinerġija bejn il-Bord u l-Gvern, il-Ministru se jiżgura li l-Bord ta' Gvernaturi jkun informat dwar id-direzzjoni strateġika tal-Gvern. Il-Bord se jikkonsulta mal-Ministru vice versa meta jkun jikkonċerna proprjetà tal-Gvern li dwarha jkunu ingħataw pariri esterni lill-Ministru. Biex il-Bord tal-Gvernaturi jkun aċċessibbli, se jkollu uffiċċju ċentralizzat biex jilqa' l-menti u rapporti. Se tkun aċċessata wkoll informazzjoni relatata ma' ksur ta' regoli. Se jkun hemm aċċess għall-informazzjoni billi jinżamm records tad-dokumenti kollha li għaddu minn taħt idejn l-awtorità. Se jinżamm reġistru li jkun disponibbli għall-ispezzjoni pubblika fejn hu meħtieġ u kull persuna se jkollha aċċess għal dokumenti li jikkonċernawha. Biex tkun żgurata l-kontabilità, l-uffiċjal tal-awditjar se jippreżenta rapport annwali tal-awditjar sa mhux aktar tard mill-ewwel 3 xhur tas-sena. Meta l-uffiċjal jikkonkludi investigazzjoni finanzjarja jew proċess ta' awditjar intern, għandu jibgħat rapport lil Prim Ministru fost oħrajn. Kull persuna li tissuspetta li ġrat xi irregolarità se tkun tista' tikkomunika permezz ta' ittra jew b'mezzi elettroniċi. Dan minbarra l-iskrutinju fuq kull tranzazzjoni li tiġi fidejn l-awtorità b'valur li jeċċedi l-100,000 euro. L-uffiċjal se jkun jista' jispezzjona kull post jew oġġett li appartjeni lill-awtorità, inkluż data fuq il-kompjuter.